Ġifieri jiena nixtieq li bħalma nara jiena, bħalma nara tifla u persuna l-ewwel, nixtieq li n-nies iħarsu lejha b'dak il-mod ukoll. Le, fiex ħin tawni lil fejt u fiex ħin qasmajt il-kelma Down syndrome, jiena d-dinja tiegħi isa u l-futur tagħna sfaxxa letteralment fix-xejn. Hekk ħassejtu dak il-ħin sewwa għas-sitwazzjoni ninsa li fejt għandha Down syndrome ħafna mid-drabi. Però għalfejn fejt, għax meta naħseb fuq ċertu affarijiet, xorta nixtieq li fejt m'għandix Down syndrome fil-verità. L-uġieħ. U iktar ma nħu li iktar l-uġieħ iżid. Morna l-emerġenza, ma setawx isibu x'għandi l-emerġenza, ġifieri b'CT scan, whatever, ma setawx isibu x'għandi. Fiex kien ġbart lil fejt u fajta jisu kien dak il-mument li twildet fejt fajti. Naqra konfużjoni. U jiena ma nkunx naf eżatt dak il-ħin kif se naqbad, taf kif nikkoreġija, kif se naqbad niddilja ma l-sitwazzjoni li jkolli f'idejja dak il-ħin. Il-qata li ħadd dak il-ħin, l-uġieħ beda dak il-ħin. Ġifieri niftakar x'ġara u kif il-mument. Ekku, niftakar li beda uġieħ inkontrollabbli. Jiena ma rid bl-ebda mod inġib tarbija oħra fid-dinja biex jieħu ssib lil fejt. Graziella Bartolo Pizzuto, il-mistiedna li jmiss fuq Kellimni minn nhar it-tnejn li ġej. Segwi mit-8.